Shane, Minkin, Mikil Anton Vasalin. Kin malti bħalek li qatt marit iħalli lil martu fidejn il-furbani, lill-artu fidejn il-barrani, għaliex kien malti tassew, għaliex kien raġel tassew, għax kien iħobbhom tassew. Insellim li professor Friġġieri, liema huma l-elementi f'Vassalli li ġalok tqisu bħala romantiku? Vassalli għex bej is-seklu 18 u s-seklu 19. Sekli imħaxklin bejn żewġ kulturi differenti għal kollox, imma li jiltaqgħu flimkien biex joħolqu xi ħaġa li hija unanima li jaqblu fuqha l-koll. L-Illuminiżmu, movement Franċiż, qabel xejn jemmen li r-raġuni tagħmilna dak li aħna, is-sentiment mhux importanti, li jemmen li d-dinja hija pajjiż wieħed, li għandu jkollu lingwa waħda, pratikament il-Franċiż, għax il-bażi tal-Illuminiżmu hija Pariġi, l-edukazzjoni għandha tkun għal kulħadd. L-demokrazija għandha tkun kulturali, li fihom mhux biss ikolli l-libertà però jkolli anke l-idejiet. Li-tiċrid ta' l-kultura huwa verament importanti, demokrazija u kultura jmorru flimkien. Li l-lingwa tal-pajjiż għandha tkun il-mezz tal-edukazzjoni. Hekk huwa parti minn Vassalli l-Illuminista. Parti minn Vassalli li jemmen fin-nazzjoni dak in-nazzjonaliżmu tipiku tal-Ġermanja mbagħad. Huwa romantiċiżmu mibni fuq sentiment. Kull bniedem huwa differenti mill-oħrajn. Lek jeżisti l-individu singolari, inti u jiena differenti minn xulxin. Però mbagħad jeżisti l-individualiżmu kollettiv, il-folla, il-poplu, jeżisti l-poplu. Allura, dan is-sens, is-seklu 19 romantiku nazzjonalista, dan is-sens li jemmen fin-nazzjonaliżmu, fin-nazzjonalità, fil-folla li hija pajjiż wieħed. Mhix dik hawnhekk l-istorja antika, il-kultura tal-pajjiż, il-lingwa, il-personaġġi storiċi, l-eroj tal-istorja. Il-poplu fuq kollox, il-kelma folklor hija invenzjoni reċenti ta' dak iż-żmien, dawk kollhom importanti. Minn hekk naqdu flimkien l-Illuminiżmu u r-Romantiċiżmu jkollna Vassalli bniedem verament Ewropew diġà ta' żmienu li kellu moħħu mdawwar u li kien Malta mudlama tiddawwar billi tisma' l-nifissa, tisma' l-lingwa, tisma' l-istorja, tħares fil-mera u tgħid kemm jien sabiħa mhux kemm jien kera, kemm jien sajba. Fuq naħa mela huwa Illuminista għaliex emmen fir-raġuni, emmen fl-istudju, emmen fil-ktieb, emmen fil-grammatika, fil-dizzjonarju, emmen fil-lingwa bħala mezz ta' tagħlim u edukazzjoni. U mbagħad emmen fin-nazzjonalità ta' Malta li għandha ssir pajjiż indipendenti, Repubblika x'naf jien, Vassalli diġà fis-seklu 18-19 jitkellem dwar Malta bħala Repubblika. Bil sin nazzjonali, Malta bħala nazzjon u bl-identità nazzjonali fri bi kriterji Ewropej u aġġornat, bi kriterji Maltin kien tfaddalu ħafna biex jiġi aċċettat fil-fatt kif taf. Vassalli ġek persekwitat fajtu u anke wara mewtu, għal jbira, kien ġifri dam ħafna. Biex bximu t-il-poplu ma t-induna li kellu profeta bħal dan fostu. Il-kuxjenza ta' Vassalli ma ħalitux kwiet qabel ma bkiet bietu xandar l-apprezzament għal kultura tan-nies tas-sena u l-bdiewa, kultura li tħalliet mitluqa żmien twil. Kif għamel dan? Għamel dan għaliex ir-Romantiċiżmu s-seklu 19 ġifieri fl-Ewropa kollha, minn Ġermanja, l-Portugal, l-Ispanja, l-Ingilterra, l-Italja, l-Irlanda kif Malta. Fi żminu, Malta qatt ma kienet lura, ma damx id bil-mod, però bl-istess pass tal-Ewropa. Li Malta qatt m'għandha fejn taħseb li hija inferjuri mhijiex, hija differenti u bħal fl-istess il-kupija tal-kontinent. Vassalli jrid jeduka, Vassalli ra fil-lingwa mezz ta' edukazzjoni, min ma jafx lingwa, ma jafx l-idejiet li hemm fil-lingwa. Kull lingwa ta' pajjiżi hija mezz ta' edukazzjoni. Il-Malti huwa lingwa ta' kultura kbira, antika, ta' eluf ta' snin, forsi il-Malti huwa eqdem mill-Malti stess, imma dwar dak jitkellmu l-Inglisti se nitkellem jien, però dan huwa f'idejhom hemm. Fri Vassalli jrid jara li l-Maltin ikunu kburin bil-lingwa għax għandhom bżonna u għax għandhom ikollhom fiduċa fi anfushom. Allura uża għall-grammatika, ġabba l-idjomi u medizzjonarji dawn huma kollha attivitajiet tipiċi tar-Romantiku Ewropew. Jena provajt nuri din il-rabta ma l-Italja, naturalment. L-autur Taljan bada jiġbor il-motti, l-aforizmi u l-proverbi minn fom Italjani. Mux għallu l-autur il-gwar, il-filosofi, il-teoġi il-gwar, il-qadisin il-gwar, xqallu il-poplu komuni, xiejdu nis-fittriq. Allura, ġabar il-qwil, l-erf bla miktub konna nidu l-battizmi magri, dak huwa kompliment kbir il-poplu Malti u għallu int poplu Malti li mandek ebda rispett li kien nifsek, int għaref ukoll, ma taf tikteb, pero taf taħseb. Għanna suppost nafu nidmu, suppost nafu naħsbu, u l-ek tibna dak li kiteb, dak li jintqal minn sirijietna.
Vassalli dan li għamil. Ġabar dan il-wil bħal ħafna s-soddezi barranin. Ġabar il-dizzjonarju minn fuq il-mantin, ma tantx kellhom insieme fuq xibni, vanna llum. Li sema l-klim, reġistrah u niżlu bozza kbira. Ħoloq monument verament kbir. Fl-1796 mhux il-bira, ġifieri. Qabel żminu wassalli kellu diġà l-idea li fejn m'hemmx lingwa m'hemmx nazzjoni. Fejn m'hemmx kultura m'hemmx nazzjoni. Nazzjoni jista' jinbena u jitfisser skont il-kultura. U fl-ħanet imbagħad ried li l-iskejjel jinfetħu u jagħmlu l-Malti. Ried li tinqalek il-Bibja bil-Malti u għalhekk qed tagħna traduzzjoni tajba mill-Latin mill-Vulgata. Tar-rab tal-ġdida kif nafu, traduċ anki x-xogħol dwar is-Sultan Ciru. Ritt jeduka, ritt joħroq sistema, ritt il-Malti jagħtih id-dinjità li kellu l-Franċiż fi Franza, it-Taljan fl-Italja u l-komplement. Ma nexxulux fi żminu, le, ma nexxulux fi żminu, però fi żminna kif nafu l-huma moviment kbira tal f'nies bħalkom żgħażagħ li temlu li l-Malti mhux il-lingwa tal-awturi, il-lingwa tal-pajjiż kollu u li għandu dinjità internazzjonali. Il-Malti bħala parti minnu Qarbi, parti minnu Taljan. Huwa teżor ta' żewġ kulturi li f'Malta jiltaqgħu u ma jiġġildux dak hu sabiħ ta' Malta. Il-lingwa għandija sinjal ta' paċi internazzjonali le, interkontinentali. Da' kull kobor tal-lingwa għandija. Bassar li għarfu dan u s-sadmir tal-lingwa għan għal-muħ, nxerdu l-kurħat biex il-Maltin jifmu l-Malti mux eħlif fiduċa fina nfusu. Is-sem fil-politika l-lubija li wera ma jistawx jinfirdu mill-ħidma tiegħu bris l-ilsim Malti. Taħseb li warna xilu jħabbar li l-ilsim Malti għandu post ċentrali fl-iżvilupp politiku ta' pajjiżna? Naħseb li iva, fil-fatt minn żmien qudiem rajna hawnhekk ftit wara mewtu ġiet il-libertà tal-istampa fl-1939, il-kotba żdiedu kotru ħafna bit-Taljan, bl-Ingliż u ħafna bil-Malti. Lejna lesin li l-ewwel forum ta' qadiet tal-Malti u mbagħad twaqqif tal-qadda tal-Malti fl-1920. Fri il-messaġġ tiegħu ħaż żmien iva kif jiġri f'kollox Malta. Malti hija differenti mid-dinja f'xejn li fir-ritmu timxi l-istess triq però bil-mod kont għandu ritmu tiegħu. Hemm pajjiżi li għadhom ma waslux fejn wasalna ħana. U hemm pajjiżi li waslu mit-sena ilu fejn wasalna ħana, li m'hemmx differenza, però ir-ritmu ta' kulħadd huwa varju. Iva kellu jinħu sehem fil-politika għax il-kwistjoni tal-lingwa hija kwistjoni politika. Rax għamel taħt il-Kavalleri, anki jekk ma tantx spiċċa tajjeb, taħt il-Franċiżi wkoll u taħt l-Ingliżi. Romanz ta' Aquilina taħt l-Ezzarniet huwa appunt dwar din l-idea. L-Ezzarniet differenti, però karattru nazzjonali u Malti u wieħed. Vassalli mudell ta' lealtà, ta' rispett lil poplu Malti. Anki kif il-poplu Malti sobja ngħid, kasbru f'ħajtu u anki wara mewtu. Vassalli baqa' raġel kbir leali lil pajjiżu għax kien jaf il-verità kienet fuq naħat tiegħu. Dik il-verità li ġiet aċċettata diġà f'diversi pajjiżi oħrajn, anki fl-Italja, li damet ħafna biex ingħaqdet kif taf. Wassalli kienet jara fil-bogħod ta' raġuni sempliċi li kien wint l-Illuminiżmu Franċiż, wint l-Romantiċiżmu Ġermaniż, u wint il-kultura globali ta' żminu li kienet essenzjalment Taljana. Fil-jum din il-mentalità internazzjonali għalina li tinkun Malti. Ħaddem il-Latin biex juri li jafu, ħaddem it-Taljan biex juri jafu, ħaddem il-Malti biex juri li l-lingwi ma sħab u l-Malti jixraqlu joqgħod sparra ma sparra ma l-lingwi l-gwar għax m'għandu xejn inqas. Xejn inqas mill-Latin u xejn inqas mit-Taljan, dak li wara Vassalli. Għalhekk kiteb bil-Latin u bit-Taljan. Wara li hu bravu, għaxja fil-Malti, u allura jirtja fil-Malti biex ikun verament bravu. U appelli għandna bżonnu llum aktar minn qabel biex nifhmu li qatt insiru internazzjonali jkunu moderni wkoll biex nirrispettaw dak li għandna għax minn mhux modern, ma nirrispettawx dak li għandhom. Preġudizzju kontra l-Malti jew preġudizzju antik, outdated, barra minn żmien. Li tħobb il-Malti huwa li tkun Taljan u tħobb it-Taljan, li tkun Franċiż u tħobb il-Franċiż, tkun Malti tħobb il-Malti. Vassalli tagħna din l-elezzjoni u se jiddependi minn komiżata li dan kollu titqoh fi sehem. Id-dinjità li Malta għandha għax għandha dinjità li tagħmilha daqs kulħadd. Xkejkna u sija kif jgħid Duncan stess. Vassalli huwa diġà prekursur ta' Duncan, diġà hemm kważi sens tal-innu Malti fil-kitba ta' Duncan ta' Vassalli, li fil-Vassalli huwa ħassib, studjuż, però anki politiku. U anki bniedem li tiġa waqqaf partit, tiġa waqqaf kuxjenza, waqqaf grupp. Kien għadu kmini, però waqt li defen f'qabru li d-dejt tiegħu bdew jixxelu, żiedu u l-huma siġar kbar. Il-Nazzjonalità Maltija għandha tkun tafu mhux biss bħala missier l-isim Malti, missier il-Nazzjon Malti. Dunkam il-Vassalli jgħidlu hekk, Vassalli tinsiex u Ħażebbuġ bħal Dunkam, Ħażebbuġ hija l-belt kapitali kulturali. Il-Maltin ħolu belt kapitali Ħażebbuġ. Mhux il-Birgu dik tal-Kavalleri, mhux l-Mdina ta' Kavalleri, mhux il-Belt Valletta ta' Kavalleri, tal-Maltin moderna hija Ħażebbuġ. U allura Dunkam jgħidlu hekk il-Vassalli.
Ma għadżi safi sa' sewna jilek speċi, joġ mifummi. Mux għax għalibna l-ġmil s-saħħalana tal-sin li t-kelmu bieħu ommok u għammi, fil-ommok u għammi u maħwa, għan kien mejtin, għax t-kelmu s-t-kelmu. Iżda xħabbejta l-indinar tal-lina, li fil-ħafna maħbujx. U konta u lini, fost t-nis l-tana, li s-sift il-jax li nkunu ġen salina. Għabel ma' l-politiċi Maltin, għazgħu l-mata tkun Repubblika, Indipendenti u Hilsa, kienem vassalli u għarraħdun kam li għalu, aħna erba' minnis fuq blata u nazzjon da' skulħat. Żar u sħaħ, dak kwa Fil-lejl minar jitħabat kien vassalli Għax frasu kello sib li qatt ma jfalli Jisbaħ jum il-Maltin ikunu Hilsa u Maqudin Għal-Malta jisbaħ tassew.